Dan huwa filmat speċjali li tnieda għal żmien il-festi b'messaġġ minn artisti u mużiċisti li matul l-2020 ukoll intlaqtu mid-daqqa tal-pandemija. Il-video jibda b'din it-tifla ċkejkna li tinsab inkwetata minħabba li Santa Claus ma jistax iqassam ir-regali għaliex jinsab fi kwarantina. U għalhekk l-atturi li jirrappreżentaw id-dinja tal-palk u l-mużika jidhru qed jieħdu din ir-responsabbiltà f'idejhom u jmorru jqassmu ir-regali huma stess. Il-filmat sar mill-Kummissjoni tal-Films flimkien mal-Orkestra Filarmonika ta' Malta u l-ħsieb warajh hu wieħed mill-aktar pożittiv, b'enfasi fuq il-fatt li l-professjonisti fid-dinja kreattiva lesti sabiex ikunu minn tal-ewwel li ritornaw għal xogħolhom u jferħu l-udjenzi la darba tgħaddi din il-pandemija. Bit-tama ta' kulħadd tkun li s-sena 2021 toffri mill-ġdid mumenti sbieħ fil-qasam tal-arti u l-mużika. Il-mużika għal dan il-video saret minn Daniel Kauki, ispirata mill-Anja tal-Miliet, Ninnila tibkix iżjed.